Meta diġà ivvotaw 128 kunsillier fil-votazzjoni bikrija u lejliet l-ewwel round tal-elezzjoni tas-Sibt, Frank Portelli ddikjara li lest jirriżenja u jitlaq mill-Partit Nazzjonalista. F'kummenti esklusivi li wieħed mill-kontestanti għal kap ta' lil dan l-istazzjon, Portelli li fl-aħħar jiem iddikjara li ddispjaċih li kkontesta qal ċaru tont li jekk se jibqa' dak li fi kliemu sejjaħ bħala ħmieġ huwa jitlaq darba l dejjem il-partit li ilu aktar minn 40 sena jimmilita fih. Jekk ikun hemm frame up jew attentat ta' frame up, tajjeb, għalli m'għandix naqsam iktar ma' dan ħmieġ. X'tagħmel tirtira mill-elezzjoni ġifieri? Nitla' mill-partit, mela nirtira minn hekk jiena minn bħala għandem partit li huwa daqshekk maħmuġ. Ma' One News, Portelli saħaq dak li qal Simon Merċi u Rodrik Karwana tal-aħħar attivist nazzjonalist minn Raħa Ġdid li ġie mċaħħad milli jivvota fl-ewwel round tal-elezzjoni għal kap. Fil-programm Pjazza li tnejn filgħaxija żvela l-aħbar li Dellija kien se jiġi investigat mill-partit li jrid imexxi, Merċi qal li kien hemm mal-200 kunsillier li ġew imċaħda mid-dritt tal-vot. Tiġi kalkolati li hemm xi 200 vordi li kellhom dritt tal-vot u għal xi raġuni 700. Li xum Jew 1200 xaġek. Le, mill-lider issa jkun żbaljat problema tal-Partit Nazzjonalista, però. Le, mhux problema xejn, għax hija problema li kellhom dritt għal-vot u għal xi raġuni oħra bħala kunsillier qed nitkellem. Tal-istess fehma kien il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli. Iġverità għandhom dritt jivvotaw, għandhom dritt. Ma jtobx il-vot, irid jmorru jiġġieldu għal-vot. Kemm stmajtu ma' n-numru? Simon Merċi qasem minna 200. Jiena ma nafx il-numru eżatt, ma numru sostanzjali. Frank Portelli reġa' tenna li l-elezzjoni għal kap hija mbabsa. Fi kliemu il-fatt li l-Kummissjoni Elettorali mmexxija minn Joe Borg mhux se tħalli l-kandidati jagħmlu t-timbru tagħhom fuq il-polza tal-vot turi li hemm xi ħaġa tinten. F'dan il-kuntest bil-kummenti skjetti tipiċi tiegħu, Frank Portelli konferma dak li ilu jingħad li Elix Perici Kalaxxone huwa il-kandidat tal-establishment. Jiena naħseb li huma jridu xi ħadd tipo Alex Perici Kalaxxone. B'ton li issa bħal qata' qalbu, Portelli qal li l-klikket tibqa' tippersisti biex toħnoq il-Partit Nazzjonalista u għandha żewġ kandidati preferuti. B'referenza ċara għal Chris Saint u Elix Perici Kalaxxone jgħid li bihom fit-tmun l-affarijiet tal-Partit Nazzjonalista se jkomplu sejrin il-baħar. Irid jibqgħu daħlin fil-ħajt, more of the same, għandhom żewġ kandidati, jistgħu jivvotawlhom, nassigurhom min issa jiena, min issa lill-konsilliera. Illi jekk iżommu dawk iż-żewġ kandidati ta' ġewwa ħannajdulhom hekk. Dritt tal-ġol ħajsejn.